Il-festa ta' San Girgor hija waħda mit-tradizzjonijiet li baqgħu ħajjin mal-Maltin b'mijiet jerħula lejn ir-raħal tas-sajjieda ta' Marsa Xlokk li kien maħnuq bin-nies biex jiċċelebraw din il-festa tradizzjonali li ssir l-erba' wara Lejt il-Kbir. Kmieni l-erba' filgħodu il-misraħ bis-swit il-Knisja ta' San Girgor fiż-Żejtun kien mimli attività bit-tradizzjonijiet antiki. Fuq il-post sibna ċorma tfal jilagħbu logħob folkloristiku Malti u ma naqasx il-kant tal-għannejja. One News tkellem ma' Francis Tabone u b'nostalġija iddeskrivitx kien isir fil-passat. Induru kull dak li kun hemm tal-beħ, naqru nagħmlu kull ħabba ħobb iż-żejt u ftajjar. Mela budu għatambla, konna tfal magħna jaqbżu l-baħar, kedda sħiħa li jtowna, hekk konna nqattawha l-ġurnata sħiħa. Nilabu l-karti konna ntaqgħu ħafna. Francis qaltilna li għalkemm il-festa m'għadix kif kienet, xorta waħda teqpa' għall-qalb iż-żwieten li jerħula lejn Marsa Xlokk sa minn filgħodu biex jilagħbu t-tombla u jieklu xi ħaġa tajba. Festa kbira li jiġu minn barra mir-raħal, tax kemm kien hemm nies barra mill-irħowla, kollha jiġu hemm għall-għana u għall-lob u biex tirkeb trat is-salejb fl-għaxejja. Il-festa ta' San Girgor hija marbuta mal-ewwel awma tas-sena, iżda fis-satejn li għamilna f'Marsa Xlokk ħadd ma żżar dajmet riġlejh fil-baħar minħabba it-temp imsaħħab u ċlampu. Intant, aktar kmieni matul il-jum, tnediet 12 l-edizzjoni tal-Għana Fest bil-Ministru għall-Kultura Owen Bonnici jispjega x'qed isir biex jissaħħu tradizzjonijiet. Għajnuna ta' ħidma mal-Kurja, għax hija festa reliġjuża fil-verità, sajna nagħmlu ċelebrazzjonijiet żgħar propju fil-post fejn din il-festa isseħħ, jiġifieri ż-Żejtun. U nużawha wkoll din l-opportunità biex inħabbru l-kalendarju tal-Għana Fest li normalment isir ftit ġimgħat wara il-festa ta' San Girgor. Id-direttur artistiku Tiziana Kalleja qalet li l-Għana Festa din is-sena se jara s-sem ta' bands lokali u internazzjonali. Importanti li tippjana u tara kif b'mod edukattiv se tnibbet terġa' daw it-tradizzjonijiet li forsi xi kultant nieħdu for granted jew forsi qegħdin imutu ma' żmien illi ndaħluhom pereżempju fi-skejjel fejn it-tfal ħajkunu qegħdin jitalmu fuqhom dawn. Allura mbagħad il-festival se jieħu żvolta differenti. Il-festival ta' dis-sena se jsir fl-20 u fil-21 ta' Ġunju u se jara taħlita ta' elementi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.